Taħseb f'din l-iskeda l-ewwel hekk personalità li ħajkolli l-ewwel misil li ħajkolli mużiċist. Hekk li niltaqam jew nitkellem anke fuq il-karar tiegħu dan huwa mużiċist prim li jaf niżar jinnafu żgħir ukoll inni nafu ħafna ħafna tmiet nirreferi għal Adrian Muscat jgħidulu Russu fil-verità. Ħana nara fejn ukoll jgħidulu hekk ħadd indunaw intom ukoll. Però f'parti minn dan kollu idoq it-trumbetta u jiena ma stajtx li ngħidu doqilna biċċa live hawnhekk. Sinjuri għalikom Adrian Muscat! Ġihdejja, grazzi li għatmi għaj kif int. Arrajta. Arrajt jindem, nafek li dik il-baby tijak. Mijo. Min dejem kien għaddi tal-trumbet jew kella? Staqt li tal-mużiċ tek, xiex instrument jħor. Bazzikament, inspirani ħafna jena Louis Armstrong. Ġifiri ta' jisu 8 snin. Tħajjar biex nitallem it-trumbetta. U dik smajna il-padrino. Ejju, il-padrino. Dik tfakkarni f'Domnik, Domnik Galja sali li għalih. Ħabibti ħafna, ndoqgħu wkoll flimkien. Ta' żgur tagħmlu l-famużi jazz night. U li hekk verament hija wkoll fit-tip tiegħek. Kemm il-waħda għandek? Trumbetta bażikament għandi tlieta. Għandi waħda li hija vintage għax missier il-mara. Ovvjament Ungeriża l-mara tiegħi, imma missiera kien trumbettista bravo ħafna. U ovvjament ħallina u ovvjament regalat li bħal speċi li kolli di trumbetta. Mbagħad għandi tnej oħra li huma customized. Customized fil-faddija waħda minnhom u għandi oħra xina qiegħed artist ġo kumpanija internazzjonali ġo l-Ingilterra qiegħed waħed mill-artisti. U x'tagħmlu eżatt hekk għaliex fil-verità? U bażikament hu jagħmel jikkrea daw apparti jagħmel trumbetti ġifieri ta' kull qies. Isu jagħmel familja, jagħmel plating, jagħmel. U mbagħad għandu dawk l-artisti madwar id-dinja li huwa jagħmel bħal speċi promotion bihom. U jiena wieħed minnhom. Rajnik ukoll fir-ritratt fil-verità, kont fl-armatu. Ejja. Għamilt il-25 sena? Għamilt il-25 sena, essi li għal dal-axħar sena barra. Ok. Ejja, dik uħed mill-xolli li kien ikolli, għax ovvjament l-istrumentana huwa strumenti li appart li nkunu xol bl-engagements tagħna kien. L-istrumenti kien ikonna ħafna xol li konna ħafna state visit. Nduqu daw il-fanfarri, per eżempju, appart li kont nħossib ukoll il-combo band. Ġifieri meta jkun hemm xi functions tal-President jew xi ħadd minn barra jew hekk nkun involut fil-ħajja. Għax jiena sa sejt dak l-armata xi l-armata l-qalbi ħafna. Fim l-armata kelli d-dadi. Fim 25 sena issek tħossok wieħed tqatta ħafna ħin bażikament iktar hemmhekk mill-dar. Ekku. Tifhem li tagħmel ħafna. Timmissja x-xogħol. Biex l-armata? Biex ngħidlek il-verità mhux qed ngħidlek għax jiena dħalt l-armata għax inħobb il-music. Ok. Ġifieri jiena qed inkun. Ma dħalt id-dixxilpina u minkejja li tgħallimt għalmit nid-dixxilpin ovvjament li nkun smart li ntgħallem inkun indipendenti. Però dħalt mhux biex inħobb
l-armi tħalta xin hopp il-mużika. Ovvjament, fl-opinjoni tiegħi l-uniku tnejn li tista' tmur għalija biex tkun professjonali jew l-Orkestra Nazzjonali jew inkella l-Armata. M'għandi xejn jiġifieri għall-banet l-oħrajn. Ma jiena ħassejt li għandi mmur li kelli mmur niġġojnja l-Armata. Għal benefiċċju tan-nies, għal fejdu lek ir-Russu, jiġri warajk. Kila pereżempju luk edwar diffiċli biex tkun jomok. Għax jimdem nafek Adrian ir-Russu, allura hekk rajtu għal titretu kitbuli biex tgħidu sew brinkat imma. Ir-Russu jgħidu għax hemm dak l-artist Dolph Lundgren. Assomiljanzu. U jixebħuni miegħu, jixebħuni mal mhux qed bodi għax dak fih. U fem, Russu twal ħafna aktar minna ġifieri ma' bil-verità, imma assomiljanza. Ej, anke meta kont sifert hemmhekk jaħsbu li xi Russu hekk jiġifieri ma. Taf titkellem bir-Russu għall-inqas? No, xejn. Xejn? Xejn, minn kellem mort. Jiġifieri ma' b'dasni jkollha jgħidulek dejjem ir-Russu, ma provax tgħallem qas kelma. Nafu ħadd issa ngħidilek. Ngħidilek. Spasiba kull ma naf, thank you. Estja? Tajjeb. Spasiba. Spasiba. Għallinqas, tal-limtek xaħġa, it-trappiz għur musta tal-limu, limma tal-limtek xaħġa. Illum u koll, għandek tfajla fil-verita, tiflati għak kibret, Desiree, u xek? Desiree, għandha t-emmi, għandha 22 issa. 22 sena. Imman kinti ma timbidil, xe? Għem li s-snaf, ok. Thanks. Ifimni, il-music, jien għandina karattru tiegħi daqxej, mux da, suot. Fis-sensi ġifieri apparti l-music tejni. Qed tifhmu ma ġieli nkun situazzjoni da kulħadd jgħaddi minnhom ikollok problemi u hekk, però naqbad it-trumbetta jien u niżvoga fiha. Ġifieri apparti li nistudja kull jum u hekk, imma dik għalija tseħelti tink. Ekku. Fimtni? U għat li anka fiż-żmien tal-pandemija, u għamil għajt fuq għat li na nuħsib il-prekawzjonijiet, imma fl-aħħar mill-aħħar irrid ngħix u nagħmel dak li hemm. Ejjew. Da jiena għandi l-dik tiegħi, fis-sens ġifieri xorta noqgħod attenta, ġifieri noqgħod attent jiena, irid noqgħod attent għal ħadd ieħor, però mhux jisni ħan nqafel ġobbozza u ma noħroġ u dal-affarijiet. Li għandek tagħmlu qed tagħmlu bil-prekawzjoni. Dik importanti hu. Ħanilqa' miegħi il-kantanti residenti tagħna li llum ħadd għamlilna kanzunetta għal dawk id-dilettanti kollha kien hemm ukoll min talabna biex nagħmlukom kanzunetta ta' xejn. U fil-verità, illum ħan nisimgħu naħseb waħda mill-isbaħ kanzunetti ta' xejn. Kanzunetta li jisimha Belief. Għalikom Kylie.
brava! Kif int, Kylie? Nisit tajba, grazzi. All right, kem, nispera ma telliftek, xin kollu nkanta di song, jien, issa warajku, ma di għatek. Għaxin, naħseb jint intonat. Eħe, iġ, darba kanta wahda. Mux problem. Tajt, kem, ġiftinna memori b'di l-kanzunetta, xbħal da zmin sena tra li memories fil-mobile. Propju l-biraħ, kont mort nara l-inxiet. Flow 2. Illa l-lux ġmil, dik il-xewqa tijaj, wahda minn xewqa tijaj, għax fil-verità nixtieq nara aktar kantanti. Aw, 76 sena, 72 kemm għandha u għalla jbierek għadha taqbes u tijaw. U nista' switch nibqa' nara jien. Mhux switch biss anke bodi, għax anke kienet bit-tajt u bil-fixnet u hekk, ma issa qed tara l-xehr bħalma kellha 20-30 bis-serjetà. Vera, vera. Grazzi, Kyle. Grazie. Tosta kbira lik, grazie ħafna lil Kylie, illi tkun magħna wkoll u tkompleta minn aktar kanzunetti, mela jgħidu li għandna mistoqsija. Ok, mela għandna mistoqsija minn għand Benwa, alright? Alright, inti alright. Kollu sew, ok. Bħal ma rajna qabel inti missier. Kif bidlek dan l-irwol? Bej missier u l-mużika ġifieri? Ġenerali. Meta sirt missier imbidil ċinara ġifieri jew? Le, ta' ma naħsibx li mbidil ta'. Le? Għax jena jisni dem la open-minded, ġifiri, jekk it-tifla kolla problema jew whatever. Inti għal kuraġġ mhux ħan itkaża l-argument jew m'għandix dak it-tip. Jena tant kemm għamilta ma' ħafna nies u jien open-minded. Ġifieri dak il-karattru. Ma semmejniex fil-isjem brinkat hija. Is-sija. Oħtommi. Għaliex il-mamines il-ħafna li hija. Tiġi oħra. Eżatt. U għadlet lek dal-messagġ nara x'qalt lek. Aziz tiegħi, Adrian, in-nepoti tiegħi. Jiena it-tija żgħira. Kemm fraħt meta batuli biex nagħmillek dan il-messaġġ. L-ewwel nett ħin irringrazzja l-mulej int wieħed minn dak tal-familja tiegħi li għamiltilna onur fil-qasam tal-mużika. Barra minn hekk unur ukoll għajt saqajk mal-art u qatt ma tkabbart għandna relazzjoni tal-ġenn jiena u int anke n-neputijiet l-oħra ta' għax naf kemm tħobbuni kollha. Imma wkoll naf il-bidu tal-karriera tiegħek kien hemm xi ħadd joqgħod ħdejna ġirien u kien għoġbu li jgħalmek il-kurunetta u mill-ewwel induna li inti qed tkun xi ħaġa. Fil-fatt imbagħad mort titgħallem gażin tal-banda u mal-ewwel sena mill-ewwel ġejt onorat bħala il-mużiċista tas-sena xi ħaġa hekk. U bqajt miexi u mbagħad kien hemm ukoll Domni Galja li jara f-talent tiegħek. U għenek biex tagħti dawk l-eżamijiet biex imbagħad wasalt fejn wasalt u l-mod il-kantanti u ma' mużiċisti kbar li inti ddoq magħhom. U f'dan iż-żmien tal-COVID xorta bqajt għaddej biex xogħol tiegħek li huwa barka ibqa' sejjer hekk hi. Jiena imbirkek minnaw u l-mulej imbirkek iktar u nixtieq lek dak li tixtieq qalbek. Nista' ngħidlek u nħobbok ħafna. Ħafna u ħafna. Helwa wis, helwa wis, helwa li hemm minn hawnhekk. Sorpriża di. Għandna l-logħba ta' Nescafé Dolce Gusto. Mela, l-logħba ta' Nescafé Dolce Gusto, logħba ġdida fil-fatt għandna hawnhekk il-kaxxi bil-capsules, però waħda minnhom bissija mimlija xi tliet tal-oħra residenti għadhom qarbin u ħaduhom. L-ewwel waħda hija cortado, espresso intenso, ċokoċino u Honduras. Lim waħda taħseb illi fiha l-capsules fiha. Jekk tażel il-kaxxa li fiha mimlija bil-kafè, ħalli tirbaħ, jekk tażel waħda vojta. Le, lim taħseb il-mimlija? Il-cordado, espresso intenso, ċokoċino, jew Honduras. Fejja fejja jieħdok l-istint? Ċokoċino. Ċokoċino qed nisma' l-Xarlin tajt tiegħi u fil-fatt Xarlin żaqqiqa u hija ħadithom kollha. Fejn kien mela? Għadha s-siġilla ta' magħluqa.
jadin. Ġifieri kien l-espresso intenso. Intensa l-ħaġa. Għaddar buħra. Ma xorta nti rigali għalik, grazzi li kont magħna. Grazzi lilek. Vera ħadgost nawguralek dak kollu tixtieq qalbi. Napprezza ħafna. Grazzi ħafna. Thank you. Ħakkom magħkom dal-waqt biex nikkonkludu.